Fis-sentenza tagħha l-Qorti Ewropea sostniet li l-iskema ta' Malta kienet tikkonsisti f'proċedura tranzazzjonali fejn iċ-ċittadinanza Maltija u b'estensjoni iċ-ċittadinanza Ewropea kienet tingħata essenzjalment bi skambju għal ħasijiet jew investimenti predeterminati. Din l-attitudni qalet il-Qorti tammonta l-kummerċjalizzazzjoni tal-istatus ta' ċittadin tal-Unjoni, xi ħaġa li qalet mur kontra l-prinċipju fundamentali ta' trattati Ewropej. Il-Qorti rimarkat li għalkemm skont id-dritt internazzjonali kull stat membru għandu dritt li jiddefinixxi l-kundizzjonijiet tal-għoti u t-telf taċ-ċittadinanza, dan irid isir fil-qafas tal-obbligi taħt id-dritt tal-Unjoni Ewropea. Żiedet tgħid li b'din l-iskema li kienet tiddependi primarjament fuq kontribuzzjonijiet monetarji sostanzjali, Malta kisret il-prinċipju ta' lealtà u fiduċja reċiproka bejn l-Istati membri u bekk ipperikolat il-funzjonament tal-Unjoni bħala sistema legali unika. L-iskema Maltija kienet titlob pagament ta' 600,000 euro u 750,000 euro lill-Gvern Malti, xiri ta' proprjetà jew kieri ta' proprjetajiet għal ċertu perjodu, donazzjoni ta' 10,000 euro lill-organizzazzjonijiet mhux governattivi, kif ukoll residenza legali għal 12 u 36 xahar, perjodu li seta' jitnaqqas bħlas addizzjonali. Il-Qorti osservat li l-kundizzjoni ta' residenza kienet forma ta' reġistrazzjoni legali aktar milli preżenza effettiva fuq it-territorju Malti u kienet marbuta wkoll ma' ħlasijiet ulterjuri. Il-Qorti Ewropea li fid-deċiżjoni tagħha marret kontra l-parir mogħti lilha mill-Avukat Ġenerali tagħha stess, qiset li l-iskrutinju tal-applikazzjonijiet mill-awtoritajiet Maltin kienu ntiżi biss biex jiġu esklużi persuni li jipperikolaw is-sigurtà pubblika u mhux bħala valutazzjoni ta' relazzjoni bejn l-applikant u Malta. B'riżultat ta' dan il-Qorti konkludiet li Malta naqset milli twettaq l-obbligi tagħha skont il-liġi Ewropea.